tiġġudikax u ilqgħu lil xulxin bħalma Kristu wkoll laqalilkom għall-glorja ta' Alla. Hekk insibu fl-Ittra tar-Rumani, iżda fil-paniġierku tal-pontifikal tal-festa ta' Sant'Alina f'Birkirkara il-ħadd li għadda, il-prepostu Dun Pawl Vella ħada qatta bla ħabel kontra l-aġenda progressiva li ġabet aktar ugwaljanza f'pajjiżna b'mod partikolari bejn koppji tal-istess sess. Il-prepostu Vella ddedika kwart tal-paniġierku solenni tiegħu jattakka diversi miżuri li ttieħdu f'Malta fil-qasam tal-ugwaljanza fl-aħħar snin. Messaġġ ċar il-prepostu Dun Pawl Vella quddiem knisja mballata bin-nies u fost l-awtoritajiet tal-pajjiż qabel il-persekuzzjoni li kienet tgħix fiha Sant'Alina u żmien modern u progressiv li Malta qed tgħix fih illum. Il-prepostu Vella attakka l-liġijiet tad-divorzju u żwieġ ugwali fejn qal li min ma jaqbilx mal-liġi tagħha dik ta' żwieġ bejn raġel u mara irid ibiddel. U xi ngħidu wkoll għal liġijiet li jmorru kontra l-qdusija taż-żwieġ bejn raġel u mara. Min ma jridx li l-Alla f'ħajtu, anke l-ħolqien kif ħalqu Alla jrid ibiddel. Il-prepostu kompla l-paniġierku tiegħu billi akkuża lis-soċjetà progressiva li qiegħda tipprova toqtol lil ninsara veri għax skontu dawn qegħdin iħossuhom li qegħdin idejqu l-umanità. Allura min ma jaqbilx ma' dawn it-tagħlim jitwarrab mis-soċjetà anke jekk hemm bżonn noqtluhom biex ma jkomplux idejqu l-umanità li skont din l-aġenda kontinwament tinfirex għad-detriment tal-bniedem hemm bżonn li tiżviluppa. Bi kliem aktar ċar, il-prepostu Vella qal li l-aġenda progressiva hija waħda li qiegħda teqret lill-umanità. Is-saċerdot semma kif din l-aġenda qiegħda tċaħħad lin-nies li jemmnu fil-progressività mill-prinċipju li Alla ħalaq raġel u mara. Din l-aġenda hekk imsejħa progressiva imma li teqret lil bniedem innifsu qed iċċaħħad lil bnedmin stess minn prinċipju fundamentali u sakrosant li l-bniedem maħluq minn Alla, raġel u mara. U għatem jgħid li hija ħasra li huma ħafna li qegħdin jimxu wara dawn l-idejat żbaljati u mawġa u jaħsbu li mexjin fi triq tajba. Dan id-diskors jikkuntrasta bil-kbir ma' rapport tal-Isqfijiet li ġie diskuss fl-aħħar snin fis-Sinodu tal-Isqfijiet f'Ruma li ħeġġeġ lill-Knisja Kattolika biex tuża lingwaġġ aktar pożittiv fil-konfront ta' persuni omosessuali waqt li tara fl-aspetti pożittivi bejn koppji tal-istess sess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.